Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kompla bil-ħidma tiegħu u l-laqat ma' aktar assoċjazzjonijiet differenti. It-tlieta wara nofsinhar Alex Borg iltaqa' mal-Atto, l-Assoċjazzjoni tal-Operaturi ta' Trakkijiet u Trailers li tirrappreżenta numru ta' operaturi privati li jaħdmu f'dan is-settur. Membri tal-Atto iġorru 70% tal-prodotti importati u esportati lejn u minn Malta. Waqt din il-laqa, Joseph Buġejja, iċ-Chairman tal-Atto, għalli dan il-pilastru huwa wieħed importanti ħafna għall-ekonomija ta' pajjiżna. U għalhekk li l-operaturi f'dan is-settur għamlu investiment kbir matul is-snin. Iċ-Chairman qal li x-xogħol f'dan is-settur qed jikber ħafna u l-faċilitajiet mhumiex qed jikbru b'din ir-rata. U hekk f'dan is-settur mistenni li jkompli jikber hemm tħassib dwar jekk hux se jkollhom lok biżejjed fejn jaħdmu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu qal li hemm bżonn ta' investiment akbar fl-infrastruttura biex din tlaħħaq ma' żieda ekonomika f'dan is-settur. Joseph Buġejja qal ukoll li peress li Malta hija gżira żgħira, hemm każijiet fejn il-liġijiet Ewropej ikollhom impatt ħażin fuq dan is-settur. Fid-dawn ta' dan kollu Alex Borg qal li kien propju għalhekk li l-Partit Nazzjonalista propona li jinħoloq lobby group speċifiku fih dan il-Gvern Malti li jservi biex jintervjeni fl-Unjoni Ewropea dwar diversi aspetti leġislattivi. Iċ-Chairman Joseph Buġejja li kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali Tony Mifsud qal li l-Atto għandha lan li tkompli tqajjem għarfien dwar l-importanza tal-operaturi ta' tractors u trailers. Kif sfortunatament, il-poplu Malti wawġi kien irrealizza l-importanza ta' din is-settur biss fi żmien il-pandemija tal-Covid u meta l-ixkafef tas-supermarkets spiċċaw vojta. Min-naħa tiegħu Alex Borg wieħed li se jkompli jkun spalla ma' spalla magħhom. U għal dan irringrazzjaw. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Ivan Castillo u mill-MP Peter Aġus.